Il-Ministru għall-Akkomodazzjoni Soċjali u Affordabbli Rodrigue Galdés ħeġġeġ liż-żgħażagħ biex japplikaw għall-iskema tal-First Time Buyers li qed tħalli fil-but tagħhom 1,000 euro fis-sena għal 10 snin għal total ta' 10,000 euro. Spjega li mill-introduzzjoni tal-iskema fl-2023 kien hemm 4,909 First Time Buyers li gawdew minn dan il-benefiċċju tal-Gvern u f'Ġunju li ġej se jkunu qed jirċievu pagament ta' 1,000 euro oħra. Dawn huma persuni li xtraw il-proprjetà tagħhom permezz ta' self fl-2022 u l-2023. Għaldaqstant minn dawn nofshom diġà rċevew żewġ pagamenti sal-lum il-ġurnata. Il-Ministru tenna li l-investiment tal-Gvern fl-iskema is-sena li għaddiet ammontat għal madwar 4.7 miljun euro, għal total li sal-lum jaqbes is-7 miljun euro. Tul dal-aħħar 3 snin tiġa investejna aktar minn 7 miljuni fiż-żgħażagħ fil-First Time Buyers fin-nies il-familji li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom. Din is-sena wkoll jistgħu japplikaw għaliex huma eliġibbli madwar 2,644 familja li xtraw l-ewwel proprjetà tagħhom. Diġà applikaw 64%. Għad fadal numru sostanzjali tinħeġġuhom sal-aħħar ta' April biex japplikaw ħalli f'Ġunju li ġej jieħdu l-ewwel ċekk. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tad-Djar Matthew Zerafa sostna li l-iskop tal-Awtorità tad-Djar hi li tassigura li l-familji jsibu biżżejjed sapport u opportunitajiet biex jilħqu l-aspirazzjonijiet tagħhom. Minn barra hekk innota kif fil-każ tax-xiri ta' postijiet bħala l-ewwel proprjetà ukoll qed jinbidlu biżjed individwi li qed jażlu li jixtru ir-residenza weħidhom. Prattikament minn din l-għajnuna mhux biss qegħdin nofru l-għajnuna, ma qegħdin nifhmu x'inhuma l-aspirazzjonijiet tal-First Time Buyers. Qegħdin naraw li l-profil tal-First Time Buyers il-maġġor parti tagħhom huma żgħażagħ taħt 30 sena li tkun baċi ma' d-dejta li naraw anke f'pajjiżi oħra Mediterrani, imma wkoll li l-profil tagħhom qed jiżdied issa qabżet il-50% trend li qegħdin jixtru proprjetajiet weħidhom. Sa dan it-tant waqt li enfasizza kif tal-investiment qed ikompli jżid il-purchasing power tal-poplu Malti Wawċi, il-Ministru Galdés kompla jgħid li dik tal-First Time Buyers mhix l-unika skema li qed toffri l-Awtorità tad-Djar biex ikomplu jiġu sostnuti l-familji f'pajjiżna. Huwa ċċena l-studju li wettqet l-Awtorità tad-Djar dwar is-suġġett li minnu jirriżulta kif skema oħra li qed japplikaw ħafna għalija dik tal-lotja fuq l-ewwel residenza li qed tassisti fit-tlestija tal-ewwel proprjetà sa massimu ta' 5,824 euro. L-istess studju wera wkoll li iktar minn żewġ familji kuljum ġew assistiti bl-iskemi eżistenti favur qabża fil-kwalità tal-familji.